F'diskussjoni fuq One Radio fil-programm Xogħol Turiżmu u Dialogu li hu wieħed minn serje ta' programmi speċjali li qed isiru b'rabta mal-budget, id-deputat mexxej Laburista għalli gvern ġdid iżomm il-miżuri pożittivi ta' dan il-budget. Faxaw ħafna affarijiet li aħna huma pożittivi ħajgawdu diversi nies fis-soċjetà ta' pajjiżna, dak ħajjiġu onorati, però irru naraw illi min qed jiġi ikkastigat għax kien qed ibati. Qed tikkastiga ma qed ibati. Allura aħna rridu ndirizzaw dan il-problemi wkoll. Dan fil-waqt li jindirizza l-problemi li ntlaqtu ħażin minnhom in-nies kawża tal-istess budget. Angelo Farrugia fakkar kif il-ħaddiema bil-minimum wage u dawk li qegħdin b'xogħol prekarju ser jibdew jiġu ntaxxati. Fakkar kif taħt il-gvern ta' Lorenz Gonzi in-nies f'riskju ta' faqar żdiedu b'10%. Għandna bilanċ ġie żganċat is-soċjetà ġusta. Għandek soċjetà fejn min qiegħed isfel baqa' isfel anzi qed tikkastigah. Qed tiġġielu jħallas il-taxxa tal-li għadu isfel. Angelo Farrugia qal li t-tim maqut tal-Partit Laburista les biex iservi l-poplu u mhux il-poplu iservi lill-gvern. Fost dawk li ntlaqtu ħażin minn dan il-baġit hemm il-lukandira u operaturi turistiċi oħrajn. Il-kelliem għat-turiżmu Kevin Gulija semma kif l-Assoċjazzjoni tal-Lukandira u Ristorantiera kienu diżappuntati minn dan il-baġit. Huwa qal li t-turisti qed jiżdiedu iżda l-industrija għamlet telf kbir, prinċipalment minħabba spejjeż fil-kontijiet tal-enerġija. Din il-problema ma ġietx indirizzata mill-gvern f'dan il-budget. Anzi għar minn hekk, il-gvern għamel miżura illi ser tkompli żżid l-ispejjeż operattivi tal-industrija propju minħabba iż-żieda fis-sisa fil-fuels. Il-kellim Laburista Dialogu Soċjali Gino Kawki għalli Lorenz Gonzi ppreżenta budget lejlet il-festi tal-miliet mhux għal-ġid tal-pajjiż imma xum waħħal mas-siġġu tal-poter. Għandhom l-ebda garanzija illi dak illi hemm bil-miktub fil-kitba fir-realtà ħajkun qiegħed jitwettaq, inkluż fis-servizz tas-saħħa. Ara kemm smajna fil-passat fis-servizz tas-saħħa wedi firħa u llum il-ġurnata is-servizzi huma neqsin. Gino Kawki qal li minn 35 deputat li Gonzi kellu fil-Parlament issa spiċċa b'deputat minnhom indipendenti u b'żewġ deputati oħra lanqas biss jattendu għal konferenza tal-aħbarijiet ta' wara l-baġit biex jappoġġjaw lilu u lill-Ministru tal-Finanzi.